Id-deputat nazzjonalista Evan Bartolo ddikjara li dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li tilef l-elezzjoni ġenerali tant kien importanti li ddiskrivih bħala l-Come to Jesus moment. Għax dak ifisser, aħna ngħidu dak il-Come to Jesus moment. Evan Bartolo għal dan fi program fuq l-istazzjon tat-televiżjoni tal-Partit Nazzjonalista Net Television li matulu wissa kemm il-darba biex min ma jaqbilx mal-kap ma jsemmax leħnu barra mid-dar ċentrali. Dan għamlu minkejja li sa ftit ċurilu u stess kien protagonist meta kien jagħmel il-konferenzi tal-aħbarijiet fi sforz biex jitneħħa Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-programm meta għamel id-dikjarazzjonijiet tiegħu Evan Bartolo kienu qegħdin jiġu analizzati l-gazzetti li l-aħbarijiet ewlenin tagħhom kienu jinkludu dawk dwar kif taħt Bernard Grech bħala kap żdied bil-kbir id-dejn fil-Partit Nazzjonalista. Meta Bernard, bil-frażi nħobb nuża fin-negozju, nħobb nuża frażi. Meta Bernard tella fuq dak il-park, meta kellna l-Kunsill Ġenerali u tkellem fuq dan 30 miljun u titkellem ċar u ton fuq il-problemi li l-sfidi li għandu l-partit, taf ġifieri dak? Bdejna nfiqu! Għax dak ifisser, aħna ngħidu lu dak il-Come to Jesus moment. L-iktar messaġġ li saħaq fuq Bartolo kien dak li jekk wieħed tassew iħobb lill-Partit Nazzjonalista, wieħed għandu jitkellem fih dan il-partit u mhux barra minnu. Osservaturi politiċi rimarkaw li Evan Bartolo kien qed jgħid lin-Nazzjonalisti biex ma jagħmlux kif kien għamelu fi żmien meta Adrian Delija kien il-kap tal-partit. Imbagħad kulħadd irid jgħid imma jien. Jekk ma naqbilx ma mhux fuq Facebook. Jekk ma naqbilx ma mhux fuq il-gazzetti. Immur għan Dr. Grech, hemmhekk int qed tgħid isma' jien vera nħobbu l-partit. Skont Bartolo lanqas min ikun imweġġa m'għandu jitkellem barra jekk huwa matur. Aħna lesti li nagħmlu sagrifiċċji għall-Partit Nazzjonalista? Aħna lesti li jekk inkunu weġġajna minn flok immur fuq Facebook jew mmur fuq il-gazzetti immur għand Bernard Grech biss? Unżomma hemm il-problema?